Bonġu u l-ġurnata tajba. Nirringrazzjakom tal-li oġobkom tattendu għal dan l-event, fatt unselmu wkoll il-dawk kollha li qegħdin jarawna. Naħseb li jekk kien hemm xi ħaġa li tajna priorità bħala leġislatura kien is-settur tal-anzjani. Dan huwa partit illi mhux biss jista' jiggarantixxi dak li diġà ksibna, imma nistgħu niggarantixxu aktar anke għall-futur. Kif spjega dan tajjeb il-Prim Ministru l-bieraħ, inħarsu l-qudiem illi l-pensjonanti tagħna dejjem nagħtuhom kwalità ta' ħajja aħjar. Għandna pjan biex inżidu l-pensjonijiet u kulħadd jaf illi magħna dejjem taf fejn int. Dak li nwedu inwettquh u nwettqu anke aktar minn dak li wedna. Biex ngħidlek il-pledge prinċipali tagħna huwa illi nżidu il-pensjonijiet bi 15 euro fil-ġimgħa matul il-leġislatura illi ġejja. Żieda b'saħħitha, żieda li tikkontrasta bil-kbir għal dak li ġara taħt amministrazzjonijiet differenti fejn il-pensjonijiet baqgħu iffriżati għal aktar minn 20 sena sħaħ. Qed nitkellmu b'dak li qed nipproponu illi kull anzjan, kull pensjonant jara żieda ta' 2340 euro tul dak illi hija il-leġislatura. Se naraw ukoll illi nġibu inline il-pensjoni tar-Romol biex naraw illi r-Romol issa jibdew jieħdu il-pensjoni sħiħa. Dan li semmejt, ovvjament huwa parti bżieda ma' żidiet oħrajn illi jista' jkun hemm fosthom dak marbut mal-għoli tal-ħajja u żidiet oħrajn li dan il-Gvern dejjem tajna. Il-proġettazzjoni hija illi tul il-leġislatura mal-1.1 biljun euro li ħankunu qed ninvestu fl-anzjani tagħna din is-sena. F'5 snin ħajkun hemm żieda ta' 240 miljun oħra fuq dak li huwa il-vot tal-pensjonanti. Għalina dawn mhumiex ħela ta' flus. Għalina dawn huma miżuri kruċjali biex nassiguraw li ntejbu il-kwalità tal-ħajja tal-poplu ġenerali kollu u mhux lanqas tal-pensjonanti. Qed naraw ukoll illi dak li ħdimna għalih u din hija għażla li l-poplu jrid jagħmel fis-26 ta' Marzu illi jitjażel bejn min wettaq dak li wiegħed u qed jagħti garanzija u l-poplu hemm barra jaf illi aħna nżommu l-kelma tagħna jew inkella jipperikola dan kollu u jispiċċa jmur f'xi perjodu ieħor ta' friża. Aħna lina dawn mhumiex ħela ta' flus, dawn huma investiment fl-anzjani tagħna illi kieku ma kinux huma aħna maħniex hawn. U ta' dak mhux biss iridu nuru solidarjetà ma rridu nkunu wkoll krati. Nfakkar li 7 snin konsekuttivi, 7 snin waħda wara l-oħra dejjem ingħatat żieda fil-pensjoni oltre dik li kienet tingħata u li baqgħet tingħata għall-għoli tal-ħajja. Qed nitkellmu għal xejn anqas għal żieda annwali ta' kull pensjonant sa 780 euro sal-aħħar tal-leġislatura. U dan ukoll kif qed meta wieħed qablu ma qabel allura mbagħad nitilgħu għas-somma ta' 240 miljun euro iktar minn dak li qed nivvutaw illum. U għalhekk jaġixxi minn għandu għall-qalbu lill-anzjani tagħna. U għalhekk qed nagħmlu l-impenn tagħna li mhux biss nagħtu dak kollu li wedna imma li nkunu hemm anke f'ċirkostanzi li jistgħu jinqalgħu bħalma rajna. Il-wedda tagħna li mmorru għal pensjoni sħiħa għar-Romol hija weda li se nwettquha u li diġà bdejna nwettquha. Din ifisser illi qed nitkellmu fuq dak li huma il-Romol daw tul leġislatura se jaraw żieda ta' 17% fil-pensjoni tagħhom. U dan kollu għaliex nistgħu nagħmluh għax għandna ekonomija b'saħħitha. Għax minflok waddabna l-uġieħ u s-sikkatura fuq in-nies hemm barra rajna li nkunu spalla bħala gvern għal dawn in-nies. Iridu nibqgħu nkunu hemm u se nibqgħu nkunu hekk u iva, iridu naraw li nibqgħu naġevolaw il-dawk l-aktar li għandhom bżonn. Problema tal-pilloli u l-mediċini. Illum il-kelma
out of stock. Ma tissemmix. Illum qed naraw illi pilastru ieħor li rridu mmorru minn barra fiż-żieda tal-pensjonijiet u l-impentana fejn tidħol il-pensjoni ta' Romol, rridu bdejna nimxu ħanibdew nkomplu nimxu lejn dak illi l-anzjani tagħna ikollhom il-mediċini kollha b'xejn. Dan ukoll minn barra ma nsemmix iż-żidiet fuq il-listi tal-mediċini illi ħadd ieħor kien qabbilhom ma' Bott Piżelli fuq xi xkaffa imma li għalina huwa sagrosant li ngħinu lil kull anzjan illi jkollu il-mediċina illi għandu bżonn b'xejn. Ngħaddi l-kelma tiegħi issa, ngħaddi l-kelma ċoħe lill-kollega Alison Zerafa Civelli. Dan huwa gvern li għandu il-kredibilità fuq il-pensjonijiet. Kif spjega tajjeb il-Ministru Falzon, aħna urejna lill-anzjani li ninsabu magħhom. Il-poplu imbagħad jista' jinduna kif Partit Nazzjonalista rari jitkellem dwar il-pensjonijiet la fl-aġenda tiegħu u anqas fl-aġir tiegħu. Minflok aħna għandna lill-anzjani fiċ-ċentru tal-politika tagħna. L-aġir tagħna juri biċ-ċar fejn tħabbat il-qalb ta' dan il-moviment. Dan huwa dak li jiddistingwina mill-Partit Nazzjonalista. Aħna l-anzjani kienu għadhom u se jibqgħu il-priorità tagħna. Nemmnu li għandna nagħmlu minn kollox biex l-anzjani tagħna ma jkunu nieqsa minn xejn. Fl-aħħar snin żidna il-pensjonijiet għal sena wara l-oħra. Tajna l-għajnuniet u ħdimna biex eradikajna il-problema tal-mediċini out of stock, semmiha wkoll il-Ministru Falzon. Kellu ikun gvern laborista li sena wara oħra beda jolli il-pensjonijiet. Wara li bejn fl-2013 u l-2015 bdejna biż-żieda tal-għoli tal-ħajja sħiħa. Fl-2016, fl-2017 tajna żidiet qawwija fil-pensjoni minima. Imbagħad fl-2018 l-hawn, mill-2018 l-hawn, bdejna nżidu il-pensjonijiet għal kull sena wara oħra minn barra ovvjament għall-għoli tal-ħajja. Magħhom kellna ħafna inizjattivi oħra, persuni li qatt ma kienu ħadu il-pensjoni bdew jieħduha. Mhux ta' bxejn li matul din is-sena in-nefqa fuq il-pensjonijiet biss se tkun qiegħda tilħaq il-biljun euro għall-ewwel darba. L-inizjattivi tagħna jibnu wkoll dak li għamilna sena wara oħra, inkluż fil-budget ta' din is-sena. L-anzjani li għandhom il-fuq minn 80 sena u dawk li jirċievu għajnuna supplementari jibdew ikunu intitolati għal mediċini li hemm fuq il-formularju tal-Gvern b'xejn. 400 biljun euro aktar mill-aħħar sena ta' Gvern Nazzjonalista. 400 miljun euro aktar. Kważi id-doppju. U hekk se nkomplu nagħmlu fil-leġislatura li ġejja. Issa se nkomplu fuq din il-bażi b'saħħitha li għandna. Se nżidu il-pensjonijiet, se nagħtu il-mediċini b'xejn lill-anzjani kollha u flimkien se naslu. Se nagħtu lill-anzjani kwalità ta' ħajja aħjar. Malta flimkien il-futur sabiħ. Nirringrazzjawkom.